Inselmilkom. Illum it-tnejn fl-8 tal-Għid nilqakom għall-Qudiesa u r-Rużarju mmexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Nistedinkom biex illum noffru din il-Qudiesa għat-3 vittmi tal-coronavirus biex il-mulej fil-waqt li jilqagħhom fi ħdanu jagħti l-faraġġ lill-leżiż tagħhom. Nitolbu wkoll għal dawk milquta minn dan il-virus biex bil-qawmin tiegħu il-mulej Ġesu jkun il-fejqan tagħhom. Nirringrazzjaw lill-Alla wkoll għal dawk kollha li fiequ. Nitolbu flimkien mal-Isqof. F'isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-paċi magħkom. Fil-bidu ta' din qudiesa ħuti ejjew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq il-misteri qaddisa. Inti t-triq li twassalna ant il-Missier mulej ħniena. Int il-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħniena. Int il-ħajja li bija ngħixu fik mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fl-ogħla tas-smawiet u paċi flat il-medmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadorawk, natuk ġieħ, irroddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf ta' Alla bil-Missier. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ilqat tal-btana. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek iloli Ġesu Kristu, flimkien mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla, inti dejjem tkabbar il-Knisja tiegħek b'ulied ġodda, għati l-qaddejja tiegħek li permezz ta' ħajja tajba jibqgħu iħarsu fihom il-frott tas-sagrament tat-twelid ġdid li ħadu huma u jistqarru l-fidi. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Atti tal-Apostli. Narejt il-50 Pietru flimkien mal-11 qam u qal lil-Lut bleħenoli: Nies tal-Ludija u intom il-koll li toqgħodu f'Ġerusalemm, kunu għafu dan u isimgħu sewwa x'se ngħidilkom jien. Ġesu ta' Nażaret kien bniedem li Alla tagħkom prova tiegħu permezz tal-mirakli u l-eġubijiet u s-sinjali li għamel bih fostkom, kif intom stess tafu. Lil dan Ġesu Alla tellaqulkom fidejkom skont l-erf u l-pjan li fassal minn qabel, u intom neħħejtuh billi sallabtuh permezz ta' nies ħżiena. Imma Alla qajmu mill-imwiet billi ħall l-irbit tal-mewt, għaliex ma setax ikun li l-mewt iżżommu taħt is-seta tagħha. Għax David jgħid fuqu: Żammejt lil mulej dejjem qudiemi, għaxu fuq il-lemin tiegħi biex qatt ma nitħarrek. Għalhekk ferħet qalbi u mtela blena l-sini u ġismi wkoll jistrieħ fit-tama, għax inti ma titlaqx fl-imwiet lil ruħi u ma tħallix il-qaddis tiegħek jara t-taħsir. Inti għarraftni t-triq tal-ħajja, timlini bil-ferħ meta nkun quddiemek. Ħuti, ħalluni ngħidilkom kif inħossa fuq il-Patriarka David. U miet u kien mitfun u l-qabar tiegħu għadu magħna sal-lum stess. Issa hu kien profeta
u kien jaf li Alla ħaliflu b'ġurament li kellu jqiegħed fuq it-tron tiegħu bniedem ġej minn nislu. David ra minn qabel u ħabbar il-qawmin tal-Messija u qal: La kien mitluq fl-imwiet u lanqas ġismu marra t-taħsir. Lil dan Ġesu Alla qajmu mill-imwiet u ta' dan aħna l-kol xhieda. Għalhekk issa li Alla qollih bil-leminija tiegħu huwa rċieva mingħand il-Missier l-Ispirtu Santu li kien imwiet u sawbu fuqna kif qegħdin taraw u tisimgħu. Il-kelma tal-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Ħarisni o Alla għax fik jien nistken. Jienet lil-mulej, inti sidi, m'għandix ġid ieħor ħliefek. Mulej, inti s-sem tal-wirt u r-risq tiegħi. Inti żżomm fidejk xortija. Ngħidu flimkien, alleluja, alleluja, alleluja. Imbirek lil-mulej li tani l-fema, imqar bil-lejl qalbi tallimni. Inżomm il-mulej dejjem qudiemi, għax bih fleminti ma nitħarrek qatt. Ngħidu flimkien, alleluja, alleluja, alleluja. Hekk tifraħ qalbi u titenna ruħi, u ġismi wkoll jistrieħ fil-kwiet. Għax int ma titlaqnix fl-imwiet, ma tħallix il-maħbub tiegħek jara l-qabar. Ngħidu flimkien, alleluja, alleluja, alleluja. Int tallimni t-triq tal-ħajja. Hemm il-milja tal-ferħ quddiemek. Hemm l-għaxqa għal dejjem flemintek. Ngħidu flimkien, alleluja, alleluja, alleluja. Sekwenza. Ħajollu l-insara b'tifħirhom il-vittma tal-għejt, għax feda il-ħaruf in-naċ tiegħu mill-jasar tal-mewt. Ġesu reġa' ħabbeb il-midneb ma' Alla l-Missier. F'taqbida tal-għaġeb mal-ħajja inqerdet il-mewt u qam sit il-ħajja mill-qabar isaltan rebbieħ. Ejdinna Marija, ħabrinna fit-triq lil min rajt. Jien rajt qabar Kristu l-irxoxta fis-sebħ tal-qawmin. Rajt l-anġli li ġew jagħtu xhieda, il-faxxa, il-liżar. Irxoxta mill-mewt Kristu Sidi li jien ittamajt. Maru l-Galilija qabilkom, hemmhekk se tarawh. O nemmnu lillum Kristu rxoxta, tassew mill-imwiet. Int mela Sultan ħenna lina, o Kristu rebbieħ. Amen, alleluja. Danu l-jum li għamel il-mulej, ħanifirħu u nitennew fih. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien in-nisa telqu malajr meħdejn il-qabar, kollhom biżgħu ferħ kbir, u marru jiġru jagħtu l-aħbar lid-dixxipli tiegħu. U ara iltaqa' magħhom Ġesu qalilhom islim għalikom. Huma resqu leħ, qabdulu riġlejh u nxteħtu qudiemu. Imbagħad Ġesu qalilhom tibżgħu xejn. Morru wasslu l-aħbar lil ħuti biex jitilqu lejn il-Galilija lili jarawni hemmhekk. Huma sejrin xi ħut mill-asses marru l-belt għand il-qassessin il-kbar u tawhom l-aħbar ta' kull ma kien ġara. Dawn inġabru flimkien max-xjuħ, ftehmu bejniethom u taw lis-suldati kemm xa flus ġmiela u qalulhom ejdu hekk. Ġew id-dixxipli tiegħu bil-lejl u serquh waqt li konna reqdin. U jekk il-gvernatur jisma' b'dan, aħna inġaluh jemmen u lilkom neħilsukom minn kull inkwiet. Dawn ħadu l-flus u għamlu kif qalulhom
U din il-biċċa xterdet hekk fost il-lut sal-ġurnata tal-lum. Il-kelma tal-mulej. Kemxa flus ġimiela. Dan kien li l-qassisin il-kbar u x-xjuħ taw lil-qases biex jivvintaw storja ħajamlu cover-up, ħajattu il-ġrajja tal-qawmien ta' Ġesu. Il-ġrajja tal-qawmini fil-fatt ġrajja fundamentali għal-fidi tagħna. U naraw kif toħloq reazzjonijiet differenti hawnhekk għandna l-kuntrast tal-Evanġelju bejn dawk li kienu qalbhom magħluqa, anzi kif juri l-Evanġelju qalb korrotta. U dawk li kellhom qalb miftuħa u aċċettaw u laqgħu lil Kristu ħaj. Min banda għandek dawn il-qassisin il-kbar u x-xjuħ li mhux biss qabel ma nqatel Ġesu ivvintaw ħafna affarijiet fuqu u kull xorta ta' inġustizzi biex iwasslu ħal-mewt tas-salib. Imissa wara illi Ġesu qam il-mewt, jivvintaw ukoll storja biex jattu din il-ġrajja. Għax kellhom qalbhom magħluqa u moħħhom ukoll magħluq, u mhux biss kif turi din il-ġrajja kellhom ukoll qalb korrotta. Lil dawn l-qases jagħtuhom kemmxa flus biex jivvintaw storja li turi kif il-qawmien ta' Ġesu joħloq konfużjoni fost dawk li għandhom qalb magħluqa jew qalb korrotta. Tantu hekk li jekk tara din l-istorja li vvintaw, jgħidulhom ejdu ġew id-dixxipli tiegħu meta konna reqdin u serqu il-ġisem ta' Ġesu. Jekk kienu reqdin ma jafux min ġie. Jekk kienu qases hemmhekk security, kif kienu reqdin? U suppost mhux kemmxa flus tawhom jekk vera kienu reqdin, imma tawhom charge jew issospendewhom għax id-dmir tagħhom kien jekk huma qases li jkunu mqajmin. Biex tara kif il-ġrajja tal-qawmien toħloq konfużjoni fost dawk li għandhom qalbhom magħluqa jew bħalma naraw qalb korrotta li proprju ma tridx taf bil-verità imma trid tkompli twebbes rasek dak li hu ħażin, mazza fil-ħażen. U għandna l-kuntrast hawnhekk ma' dawn il-nisa li marru l-ewwel fejn il-qabar ta' Ġesu ma marrux għax se jaraw ħaj hemmhekk imma proprju biex iqimu il-ġisem tiegħu mejjed u jirċievu din l-aħbar li tnissel f'qalbhom ferħ u fl-istess waqt tissel hekk din ċertu biża' li x'qed jiġri. Mbagħad jiltaqgħu ma' Ġesu. U Ġesu għax kellhom qalb miftuħ għalih jimlilhom qalbhom bil-ferħ u bil-paċi tiegħu u jagħtihom dik l-enerġija biex huma jkunu mhux biss li jgawdu minn din il-ġrajja tal-qawmien tiegħu ma jħabbruha lill-oħrajn, iwassruha lill-oħrajn u jwassruha tassew b'ferħ kbir. Aħna naraw dan il-kontrast nitolbu l-mulej il-grazzja li aħna jkollna qalb miftuħ għalih, li jippurifikana ma jħallinix f'qalb magħluqa jew qalb korrotta li lilu tfittex li teliminaħ. Imma qalb miftuħ għalih għall-ġrajja tal-qawmien tiegħu għall-Kristu li huwa ħaj biex fina ukoll
inissel tassew il-paċi u l-ferħ tiegħu jagħmel minna wkoll dawk li nxandru din l-aħbar mal-oħrajn. Irresqu issa it-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kun mulej mal-Knisja tiegħek wejna biex tkompli xandar l-aħbar it-tajba lill-bnedmin kollha nitolbu. Nitolbuk għal dawk li huma morda u għal dawk li qegħdin jagħtu s-servizz lilhom, kif ukoll dawk li qed jaħdmu f'servizz essenzjali fis-soċjetà llum biex int tagħtihom l-għajnuna kollha li jeħtieġu nitolbu. Nitolbu għal dawk kollha li għaddew għal ħajja ta' dejjem minħabba din il-marda, speċjalment 3 persuni f'Malta. Tolbu biex il-mulej jagħtihom il-missriet ta' dejjem, jagħti l-faraġġ lill-familjari tagħhom. Nitolbu. Nitolbu biex aħna jkollna dejjem f'qalbna il-ħarsien tas-saħħa u tal-ħajja. Nitolbu biex aħna dejjem nożżu il-ħajja ta' kull persuna imini, ta' kull razza, ta' kull kulur, f'liema kundizzjoni tinsab, għax kull persuna hija ġbija ta' Alla. Nitolbu. Nitolbu għal dawk li jħossuhom abbandonati jew ħedhom biex ikollhom l-appoġġ u s-sapport u s-solidarjetà li jeħtieġu. Nitolbu. Fiskiet nagħmlu t-talba tagħna wkoll personali lil Alla. Mulej Alla tagħna il-qattab li qed nagħmulek illum u żommna dejjem taħt il-ħarsien tiegħek bi Kristu Sidna. Imbirek int, mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fi tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbirek int, mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fi tjubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek. Frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-Ruħ. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Fit-tieba tiegħek mulej jilqa' l-offerti tal-poplu tiegħek biex dawk kollha li jġeddu bl-istqarrija ta' ismek u bil-magħmudija jiksbu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l-fuq, niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna,
Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek iżda fferħ akbar inxandruha f'dan il-jum li fih ġie is-sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. U l-ħaruf tas-sew li neħħa d-dnubiet tad-dinja. Bil-mewt tiegħu qeret il-mewt tagħna u bil-qawmien tiegħu kisbilna ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kull imkien fid-dinja bnedmin kollha jintlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jiġġulek innu ta' glorja u bla għeda itennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismawietu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smawiet, imbierek min ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ola tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej intelajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuda l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' li d-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr ta' li d-disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxerret għalikom huwa l-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek nistennewk sa ma tiġi fi glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax għoġbok tilqana u qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerta mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Mario miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Taħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġin Qazzo mal-la Marija ma' San Ġusepp, mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Iw nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħaluliet tal-istess missier tagħna, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art, ħobsna ta' kuljum matina llum, affrinna dubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, għaddaħħanix fit tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Muli Ġesu Kristu li jett l-Apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u l-għaqda li intrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem.
Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Natu il-paċi li xulxin. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Muni Ġesu Kristu binalla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu int tajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni miħtieti kollha minn kull ħażen. Somni dejjem fidili innek mandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Ngħidu flimkien it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Fawwar fruħna mulej il-grazzja tal-misteru tal-għid u lil dawk li qabadthom it-triq tas-salvazzjoni ta' dejjem għamel ikun jistħoqilhom jirċievu d-doni tiegħek bi Kristu Sidna.
Flimkien nitolbu it-talba ta' Rożarju billi qegħdin fl-ottava tal-Għid nagħmlu llum il-misteri tal-Glorja. Alla tagħna isma' t-talb tagħna ejna u jqaf magħna. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' it-talb tagħna dak li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erbieħ kollha u jien dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw flow il-misteru tal-Glorja meta sina Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Islim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija mbirek inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma' it-talb tagħna dak li twilet għalina li tkun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna tubietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenna l-erbieħ kollha u jien dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-Glorja meta sina Ġesu Kristu tela is-sema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Islim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu.
Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Marija Santissima Urina li inti omna għalik jisma talbtana dak li twilet għalina li tikun bnidem bħalna u Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna minn nar tal-infern u ġenna l-erbeħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu il-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misterju tal-glorja meta l-Ispirtu Santu niżel fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibirkanti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibirkanti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibirkanti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Marija Santissima Urina li inti omna għalik jisma talbtana dak li twilet għalina li tikun bnidem bħalna u Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-erbeħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu il-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba misterju tal-glorja meta Sidna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ u bil-ġisem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kibirkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu.
Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma' talb tagħna dak li twilet għalina li tkun bniedem bħalna u Ġesu offrinna tubietna ħarisna minnat tal-infern u ġenna l-erbeħ kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-glorja meta Sidna Marija ġiet inkoronata Reġina tas-sema u tal-art. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Islim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Marija Santissima urina li inti omna għalik jisma' talb tagħna dak li twilet għalina li tkun bniedem bħalna u Ġesu offrinna tubietna ħarisna minnat tal-infern u l-ġenna l-erbeħ kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek.
Slima lik sultana, taħnina, ħajja ħlowa u tamatana slima lik. Lilek inajtu għaliex aħna turufnati u li teva, lilek nitnidu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina, urina wara dan at-turufnament lil Ġesu frott imbierek ta' ġuf tiegħek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa, missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Islima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kibbirk inti fost in-nisa mbierek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lil Missier u lil Liben u lil Ispiritu Santu. Għatihom u mulej il-mistriħ ta' dejjem. Jissirħu fil-paċi. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu il-qattal-btana. Missier eternalla, Iben Alla li fdejt id-dinja, Spiritu qaddis Alla, Trinita qaddis Alla wieħed, imqazza Marija, imqazza Alla, imqazza xebba ta' ġbejbiet, ta' Kristu, il-Knisja, tal-grazzja ta' Alla, li żjed safja, li żjed nadifa, muxebba, bla teba, li tistħoq l-imħabba, tal-aġeb, tal-parir it-tajjeb, ta' min ħalaqna, ta' min salvana, xebba kollok għaqal, xebba li tistħoq kull qima, xebba li tistħoq kull foħrija, xebba kollok seta', xebba kollok ħnina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, mera tal-Qdusija, tron tal-erf, bidu tal-ferħtana, amara tal-Ispiritu Santu, amara ta' kull grazzja, amara ta' kull tieba, warda mistika, torri ta' David, torri ta' Lavorju, dar ta' Deb, arka tar-rab tal-ġdida, bib tas-sema, kewba ta' filgħodu, saħħa tal-morda, kenda l-midinbin, faraġ tal-imniktin, għajnuna tal-insara, sultana tal-anġli, sultana tal-patriarki, sultana tal-profeti, sultana tal-appostli, sultana tal-martri, sultana tal-konfessuri, sultana tal-verġni, sultana tal-qaddisin kollha, sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba', sultana mtella s-sema, sultana tal-Rożarju mqaddes, sultana tal-familja, sultana tal-paċi, ħaruf talla li tneħħi drubiet tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi drubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi drubiet tad-dinja, ħenna lina. Itlob għalina qaddisa Alla biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. U Alla inti ridt li ma tħabbira tal-anġlu li bentijek isir bniedem fil-ġuf tal-Verġi Mqazza Marija, tina nitolbuk lilna li nistqarru Alla li nkunu mejjunin bit-talb tagħha l-istess Kristu Sidna. Amen. Nejdu issa talba li San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassista d-demonju. Irrażżinu Alla nitolbuk bil-ħerqa
intlaqwa fuq is-siqtajja tas-sema. Itfa' bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerew fid-dinja tal-fin tal-erwieħ. Amen. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla għeda dak li rebħetilna l-fidwa tiegħek, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek qalb imqazza tiegħu, imbierek id-dem mażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Artal, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierek l-kbira Alla Marija Santissima, imbierek l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbierek it-tlu glorjuż tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbierek San Giuseppe Parus kastismu tagħha, imbierek Alla fl-anġil qaddisin kollha tiegħu. Intemmu hawnhekk it-talba tar-Rużarju li bdiet biċ-ċelebrazzjoni tal-Quddisa. Ninfurmakom li din ix-xandira mill-Kurja tal-Arċisqof ser tiġi mtennija l-lejla fil-5:30
fuq TVM2, filwaqt li f'kull ħin tal-ġurnata tistgħu issegwu mill-ġdid il-Qudiesa u r-Riżarju fuq il-website tal-Arċidjoċeżi ta' Malta www.knisja.mt. Fuq l-istess website fis-sezzjoni għar-riżorsi diġitali ta' talb Soter tistgħu issibu wkoll it-talba tal-Via Lucis li hija talba speċjali għal-lejt. Aħna nkunu magħkom il-ġdid għada filgħodu u kull filgħodu fid-9:30. Kull nhar ta' Ħadd minn nhar il-Ħadd li ġej, il-Ħadd tal-Ħnina Divina, ser inkunu qed inxandru qudiesa bil-Malti dejjem fid-9:30 ta' filgħodu u qudiesa oħra bl-Ingliż fis-6:30 ta' filgħaxija. Nirringrazzjakom tal-attenzjoni u nawguralkom ilkoll il-kumplament tal-jum it-tajjeb.